Qabel ma nibdew id-diskussjoni, għallu li għanna l-stellina tittajt xi ħaġa di fitta, ma tagħmilx. Għandha xnejdulek, taf. Mela għajdin ngħid. Mela aħna qegħdin hawnhekk illum għas rebħu premju lil xi ħadd minn ġo s-sala. Tajjeb. Nandilu ħafna li minn is sala. Għandna hawnhekk il-numbers, ħawwat li tinħares in-naħa l-oħra. In-naħa l-oħra Stel. Ġejja 1, 2, 3, telet. Mela, in-number 29. U sakemm jasal in-number 29, se ngħidlek inti xirbaħt. Mela, aħna se morru ġewwa Sqallija fil-ġimgħat li ġejjin. U magħna se jkollni grupp ta' nies, se morru bil-katamaran u se nagħmlu ftit jiem hemmhekk fejn ħanqattaw holiday vera sabiħa. Ħanoqogħdu ġo Converted Railway Station u se morru nduru il-postijiet sbieħ ġewwa Sqallija. U magħna wkoll il-premju mhux dak biss se jinkludi, għandna wkoll il-John Xwiereb hawnhekk magħna. U meta se nkunu qegħdin hemmhekk se nduru, ħamorru naraw il-villaġġi vera sbieħ. U John meta se nkunu qegħdin hemmhekk se norganizzaw seminar għar-rebbieħa tagħna, tajjeb? U dak is-seminar se John huwa life coach u hemmhekk se jikkoachana ftit fuq kif nistgħu ngħixu ħajja aħjar u kif nistgħu wkoll nitilfu il-peace. Mela. Bidlet il-persuna. Eċċitament. Ejja malaj. Issa xi kelbek ħajkeċin il-barra x'qallilina fitta, imma jiena xorta ħanejdlek proset. Fil-qosor. Proset ħafna. Inti jismek? Ħanurru kulħadd li inti għandek il-number 29, lesti ruħek għal-mana ġewwa Sqallija, miegħi ma' John Xwiereb u lesti ruħek għal-vaganza. Għadba għandna x'nagħmlu ta' Issa, kull min qed jarana, make sure li tibqgħu tarawna, aħna ġejjin minn hawnhekk dritt tal-barra għas rebħu ħafna premijiet illejla. Morru, ciao, proset, sinjura, proset. Nice meeting you, John. Bye.